FMA Roundup ixtieq jirringrazzja lil AME, Vella Brothers, Marindex u PC Zone. Futsal. FMA Roundup. Nsemmi d-dat għandi kol tal-futsal lokal l-Obert Buzutin flimkien ma Stephen Azzopar jilqakom għal dan il-program li sem ta' FMA Roundup, program ieħor li din id-darba se jerġa' jmur għall-verżjoni normali tiegħu bħalma qegħdin tisimgħu qegħdin taraw ukoll fuq l-isfond xi ritratti u anki filmati ngħidu ovvjament merħba bil-ġdid lil Stephen Azzopar li minn din il-ġimgħa reġa' ngħad fit-tim tal-FMA sabiex ikompli rapport wara kollox ukoll jgħin f'dan il-program. Program FMA Roundup li ser kubi ħed ferm interessanti. Sertgan mudwar il-playoffs, il-semifinali tal-Gatorade Elite Round fej kena zoċ partiti ferm intensivi u għara kollox il-partita l-intlapet il-ġimma li għaddit dik bejn Hambrun u Valletta hija l-ewwel mis-sensira tat-tlieta illi intlabu ovvjament loba wkoll eċitanti. Nitkellmu wkoll dwar il-finali tal-Gatorade First Division fej Slim Wonders ġew ikkonfermati bħala champions wara rebħa illi kisbu kontra Sirens. Se nisimgħu wkoll wara kollox il-kummentar tal-aqwa azzjonijiet tal-kollega Stephen Azzopardi, apparti minn hekk intervisti mal-protagonisti prinċipali kemm tal-partita Hambrun Valletta kif ukoll tal-logħba Sliema kontra Sirens. Nirringrazzaw hekk il-sponsors li passoltu jgħinuna f'dan il-programm li huma Vella Brothers, għandna lil PC Zone kif ukoll anki Merindex u wara kollox AME. Grazzi kbira tas-sosten illi ittuna biex dan il-programm jista' jittella. Ovvjament se nitkellmu anke dwar il-futsal internazzjonali baċċen ovvjament dwar xi aħbarijiet kurjużi wara kollox xi affarijiet illi għamlu il-ħoss f'dawn il-15 illi għaddew. FMA Roundup, il-programm numru 16, lest biex jibda. For all kinds of building construction and developing, Vella Brothers. For all kinds of building construction and developing, Vella Brothers Limited. Għal trofis, medalji u tifkiri toħra, merindex.com.mt. Itlu fis-sittana www.pczonemalta.com sabiex taraw l-offerti li jkollna ta' spiss. Għal saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol, attivitajiet sportivi u rekreattivi www.ame.com.mt. Nibdew billi naraw x'ġara fil-ġimgħa ta' qabel f'dak li għandu x'jaqsam lob mis-semifinali tal-playoffs Elite Round fejn jiena għamilt dan is-servizz u li tajt ukoll lill-medja lokali eżattament wara wkoll nagħmlu u naraw nisimgħu l-intervisti illi ħejjejt jiena proprju mal-protagonisti eżatt wara l-partita tas-semifinali. Hambrun Spartans u Valletta nexilhom jistgħu sal-finali tal-Gatorade Elite Round metuma eliminaw lill-avversarji rispettivi tagħhom li Atletiku Luxol. L-akbar sorpriża ħol huwa Valletta li jarbu l-Champions Luxol bis-skor 4-1 sabiex baddew b'aggregate ta' 9-7. Kienet logħba ta' livell għoli fejn il-Beltin kienu determinati li jagħmlu l-istorja u jakkwistaw post fil-finali. Wara taqsima fejn ma rajniex gowls, fit-tieni taqsima kienu l-Beltin li marru minn fuq eżattament fit 32 minuta permezz ta' Xavier Saliba wara l-irċieva mingħand Mohamed El Amari. L-istess Saliba birra sa minnhom tnej wara cross perfett ta' Jovica Milic. Luxol deru sorpriżi fis 36 minuta dabru it-tielet gowl wara kontrattak veloċi Belti kien Christian Quadros Silva li qasam il-Melvin Borsch minn żewġ passi botte fa' ġewwa. It-tim sentendu si prova jsib il-gowl sabiex jerġa' jiftaħ il-logħba u nexxilhom inaqsu l-marġi tal-iskor permezz ta' Glenn Bonello wara cross mill-Lemin. Bluxol joħorġu bil-flying keeper Valletta profittaw u siġġilgħu r-rebħa permezz ta' Jovica Milic li skurja fl-esta' vojta fost il-feħ tal-partitarji numeru Zibeltin.
Valletta ser jilabu kontra Hamru Sparta s-liftit sabu diffikulta sabiex xelbu li li Athletic bl-skor ta' 5-1 sabiex kisbu aggregate ta' 12-6. Partita dominata mill Sparta stewar il-jal u l-ewel taqsim avvantaġġ ta' tnejn b'xej amministraw il-logħba sabiex qataw passaġġ għall-finale ta' nhar il-ġimgħa. Hamru malu fil-vantaġġ fl-10 minuta meta Melo Jose ta' balune pinġut lil Mazzon Gaetano li bxut verament saħtu għamilu wieħed b'xejn. L-Spartas irdupjaw 3 minuti wara meta Rafinha da ballun ta' Pellendi Manġon illi ringrazza bil-blob perfett bil-Matthew Sherchen. Fit-tieni taqsima ħamrun komplew jiskurjaw meta reġa' kien Rafinha illi tali Peter Pollicino li spara l-ġewwa wara li Mazzon Gaetano laqat il-lasta kienu lija li permess ta' Nicola Derre naqsu l-iskor. Minkejja kollox reġa' daħal fix-xena l-ewwa skorja tal-kampjonat Rafinha illi f'temp ta' minuta skurja doppjetta sabiex temm kultama għall-avversarja tagħija li serraw jieħdu xi ħaġa minn din il-partita. Sabiex issa l-finali tkun dik bejn Hamrun u Valletta, rivali eterni fil-futbol imissa wkoll fil-futsal e kif nhar il-ġimgħa tintlab l-aqwa mis-sensiela ta' 3 logħbiet mill-Gatorade Elite Playoffs. Sa dan it-tant mill-Gatorade l-ewwel diviżjoni kellna kwalifikazzjoni għal Stima u Sirens ir-rebħu s-semifinali bejniethom il-kampjonat. Fenequit bil-pers ta' Hamrun, dejtu għal dan il-kwalifikazzjoni għal-finali l-lum minn artbatija tista' tgħid, però fl-opinjoni tiegħi kwalifikazzjoni meritata. Iva, preparajna tajjeb ħafna għal din il-logħba, ma tista' tafdal il-ħadd, ġiex gowls ma jiswewx qabel il-logħba, ġifieri aħna preparajna normali daqs li kieku logħba normali. Ovvjament, issa ħadd iltaqgħu kontra Valletta partita diffiċilissima u fl-istess ħin ukoll partita fejn se naraw futsal sabiħ. Nisperaw li naraw l-aqwa livell ta' futsal, in-nies hekk jistilhom, aħna għalhekk nirsistgħu nagħmlu sagrifiċċji, fl-aħħar waslet il-final, inkomplu naħdmu fi training u mbagħad naraw ir-riżultat. Grazzi Robert. Xavier Saliba, Xavier, kienet kwalifikazzjoni meritata t-tieni taqsima kienet waħda verament impeccabli għalikom. Dejna naqam il-mod, il-ewwel ħam, fit-tieni ħam, kellimna u għalimna kos li daw huma l-aħħar 20 minut ta' ħajjitna speċi, reġna u konna lesti u ġibna l-riżultat. Kienet Xavier, il-mint id-dedika din ir-rebħa illi kellkom illum. Nid-dedika għal-Kumitat kollu ta' xogħol li nagħmlu, il-familja tiegħi kollha, l-isħabi, il-laġisħija, nitlab kien flaħti kulla għallina u għalija ta' sagrifiċċju li nagħmlu. Futsal. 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 Niskemmu s-sadwar il-partita li kenna propju il-ġimgħa li għaddiete. Hamru Spartans ħarġu rebieħa bl-iskor ta' 13-2 wara l-oti tal-penalties fl-ewwel finali minn sensiela ta' tlieta illi intlabet fil-Padiljun Sportiv ta' Kordin. Il-ġimgħa flaxxija ntlabet l-ewwel finali tal-Elite Round tal-Gatorade Futsal League bejn ir-rivali eterni Valletta u Hamru Spartans. Hamru Spartans ħarġu rebbieħa 13-12 wara l-oti tal-penalties. Din il-logħba intlabet f'atmosfera ferm birjuża, b'numru kbir ta' partitarji li kienu kontrollati perfettament mill-korp tal-Pulizija. Kienu Valletta li fetħu kmieni l-iskor permezz tal-plejer Sloven Dejan Bizjak. Dan il-gol kien biss il-bidu ta' taqtija sħiħa bejn dawn iż-żewġ timijiet li offrew logħba spettakolari u bilanċjata. Hamrun kisbu dro permezz tal-Brażiljan Metzin Gaetano d'Abreu. Il-Hamrunizi komplew billi marru l-ewwel darba fil-vantaġġ permezz ta' Brażiljan ieħor Michel Melo José. Aktar tard kien imiss lil Rafinha li wara li rċieva ballun tajjeb mingħand Peter Pollicino għamilhom 3-1. Il-Beltin reġgħu daħlu fil-logħba b'xut b'saħħtu ta' Xavier Saliba li jeleb għal kollox il-goalkeeper Hamruniż Brahim Baldacchino. L-Spartans kellhom ċans sa' Rafinha li ħabat mal-lasta u kellhom ukoll tkeċċija ta' Derin Rapa fuq il-bank ta' sostituti. L-ewwel taqsima ntemmet ftit wara li Rafinha għamilhom 4-2 għal Hamrun Spartans. Ftit sekondi wara l-bidu tat-tieni taqsima, Valletta skurjaw it-tielet gowl tagħhom permezz ta' Christian Quadro Silva u minuta wara Dejan Bizjak reġa' ġab id-dro għal Beltin. Il-Hamruniżi reġgħu marru fil-vantaġġ wara darb'oħra reġa' kien Rafinha. Ftit minuti wara nofs it-tieni taqsima, Bizjak ġie ammonit u Saliba ġie mur il-karta l-ħamra għal imġiba skorretta. Daqs minuta wara Andy Manġon skurja is-sit gowl Hamrunis.
Min hawn Valletta ma ċedewx u skurjaw żewġ gol oħra permezz ta' Biżjak u Dylan Musso li kien qed jilgħab bħala flying keeper fl-aħħar 3 minuti b'dan tal-aħħar jiskurja 10 sekondi mit-tmiem. Il-logħba li kien temmet fid-drota 6-6 u ż-żewġ timijiet kellhom imorru għall-loti tal-penalties. Għal-Hamrun Spartans skurjaw Rodrigo Tix Patricio, De Abreu, Rafinha, Melo José, George Frendo, Andy Manjon u Daniel Mifsud. Għal-Valletta skurjaw Christian Quadros Silva, Dejan Biżjak, Jovica Miljic, Dil Musu, Mohamed El Amari u Melvin Borch. Daniel Brincat kellu jfalli l-penalti deċiżiv li tagħlew ir-rebħa ta' Hamrun Spartans fil-finali tal-Elite. Bekk issa il-tieni leg li ntlab nkunu nafu eżattament ser jiġri propju wara li Hamrun jekk jirbħu jiġu dikjarati Champions minn Aurorek Valletta jirbħu il-konfront li jmissom ikolla tintlab it-tielet partita. Wara il-partita u anki l-għada tal-partita, il-kollega Stephen Azzopar diħa il-kummenti tal- Edward Psajla, team manager ta' Hamrun, u jiena ħadt il-kummenti tal-players Melvin Borch, Christian Quadros Silva ta' Valletta, kif ukoll Andy Manjon u anki Robert Fenech, il-players ta' Hamrun Spartans. Il-biraħ assistejna għal l-ewwel finali mill-Elite Round bejn Valletta u Hamrun, kienet finali ferm akkanita, ferm sabiħa, kienet ukoll qed tintlab f'atmosfera ta' briju biex ngħidlek, kien hemm numru sabiħ ta' partitari, kemm min-naħa ta' Valletta kif ukoll min-naħa ta' Hamrun Spartans. U miegħi fuq il-linjandi lill-Edward Psajla, il-persuna li hija biex ngħidlek responsabbli tat-tim ta' Hamrun Spartans, u miegħu xtaqt nitkellem ftit dwar il-logħba li propju assistejna l-bira. Edward, fl-opinjoni tijak, x'taħseb dwar il-logħba tagħkom bħala Hamrun u dwar il-logħba in ġenerali? Il-logħba mill-logħba fis-spirtu sporti. Riżultat, riżultat huwa ġustu huwa ta' dro. Komba ta' min il-penalti fija lotterija. Could have gone either way. Special team tal-bes li taw werja pozittiva ħafna u koll, impenjattiva, u l-tim tagħna li jagħmel ħittu kollu biex iġibu r-riżultat il-riżultati għandu. Edward, fil-logħba li rajna l-bieraħ innutajt li kien hemm momenti fejn fil-li kontu minn fuq, fil-li Valletta ġabu drog, mod speċjali fl-aħħar, dro drammatiku kien fadal biss 10 sekondi meta Valletta ġabu dro ta' 6-6 u mbagħad minn hemmhekk kellna mmorru għall-loti tal-penalties. X'ġara dak il-ħin? Nuqqas ta' konċentrazzjoni ħalli ngħidu hekk u anke daqsxejn ngħajja u x'għajmin għax il-logħba kienet intensa ħafna ogni. Biss, it is part of the game, it is acceptable. Palma erbaħna per eżempju l-Luxol fl-aħħar sekonda, il-lajna l-gow ta' dro fl-aħħar sekonda, ġifieri sabiħ u l-ikraħ tal-logħba tal-futsal at the same time. Kif qed tħarsu issa għall-finali li jmiss li tista' tkun propju l-finali li trebbaħkom it-titlu tal-kampjonat? L-logħba intensa u żgur li ħankunu preparati, bħalma ħankunu preparati u kollu jmiss. Xinu qasijis, fortuna ta' menzija ħana għan kilbel tibna xipleja ta' Nara on the day kif inkunu. Fl-aħħar net, Edward, appell min-naħa tiegħek għall-partitarji ta' Hamrun Spartans u għal daw kollha li forsi minkejlu mhumiex dilettanti tal-futsal imma forsi ħajamlu mill-aħjar li jistgħu biex jattendu għal din il-partita. Nieħu spunt minn din id-domanda li għamilt li billi nirringrazzja sija l-Association, il-Pulizija, li żammew ordni tajba, il-supporters tal-Belt, u supporters ta' Hamrun, li jew kif għandu jkun vera support. Grazie ħafna, Edward.
It was a good show with good level of futsal for both teams, and Rund had more chance to win the game. But we fight all the game, like we always did during all the season. I think we make a small mistake that we have to improve for next final. And we can draw. We lost for penalties. This is a lottery, and unfortunately we lost the penalties. But we lost a battle, not the war. And for sure, next game we are going to put everything in the pitch, and we are going to die in the pitch. Ovviamente disappointato era l'oba tal diera. Nafu ahjar, nafu aktar, bek wasalna sawnek. Voglia aina jain tul l'oba kolla u tawalni asal penaltis. Xorta kenħana na mġaġa ktar fil-loba. Ovvijament imbagħad il-penalti żuma l-lotterija u xe jafu jmorru naħa jafu jmorru oħra. Iva, naturalment kienet loba sabiħa, loba kumbattuta. Inħoss illi sa ċertu punt ikkomplikajni jadaq xejn aħna, illa lix il-loba dejjem kienet fidejna, konna dartejn minn fuq b'vantaġġ ta' żewġ gowls u li fl-aħħar 10 sekondi jiġibulek id-dro. Nemmen il-listajna ma komplikajni jizdaqsek biex wasalna tal-penaltis. Il-tqija tajna prestazzjoni tajba, ħna s-segret ta' t-tim tagħna huwa l-aqda, il-grinta, u li dejjem nosservaw l-istruzzjonijiet li jagħtina l-coach, u ma jkollniex problema. Nemmnu fil-kapaċitajiet tagħna u nemlu li nistgħu naslu. Ovvjament li tirbaħ l-ewwel logħba ikollok vantaġġ, xorta fadal. Iżda nappella lill-partitarji kollha Ħamrunisi sabiex jibqgħu warajna jiġu jtuna s-sapport għaliex is-sapport tagħhom jiswa ħafna. Bla ebda dubju ta' xejn hemm element ta' sodisfazzjon fit-tim. Hemm f'dan il-logħob l-unika ħaġa li tgħod hija li tirbaħ m'hemmx aggregate u allura il-fatt li ksibna l-massimu tina vantaġġ psikologiku sostanzjali fuq l-avversari naħseb. Minnaħa tal-loba kienet loba ibsa kif wieħed jistenna minn finali u Valletta huma tim b'saħħtu wkoll. Però nemmen li matul il-loba urejna pożittività u naħseb li kenna nimministra aħjar il-partita il-vantaġġ li kellna mingħajr ma mmorru lejn il-penaltis li huma ovvjament huma riskju. Fil-verità ma naħsibx li tinbidel wisq bħala sitwazzjoni mill-ewwel logħba għaliex kif qedtlek qabel dawn huma logħob li tittirbaħ ma tistax toqgħod tagħmel kalkoli żejda. Ovvjament hemm element psikoloġiku li dak huwa differenti, però mill-lata tattika ma jimbidilx biss. L-unika differenza illi issa nistgħu nanalizzaw l-ewwel finali u naraw l-imkienu l-affarijiet li stajna min-naħjar jew affarijiet li forsi batejna fihom u liema sitwazzjonijiet kienu favorevoli għalina biex ovvjament nenfatizzaw iktar fuq. Però parti minn hekk konċentrazzjoni massima biex kemm jista' jkun nalqu il-kampjonat mill-logħba li jmiss u ma nagħtux ċans il-belt jerġgħu jitlu fiċ-ċans. Trophies, tifkiriet u mementos. Naqdu kull ħtieġa tal-klijent, materjal tal-aqwa kwalità, prezzijiet mill-aqwa għas-sodisfazzjon tal-klijent. Itlu fis-sit www.marindex.com.mt jew ċempel 2167-3928. Hello, it's me. AME Health and Safety Services Limited joffru diversi servizzi u taħriġ relatat mas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol jew attivitajiet soċjali, sportivi u rikreattivi. Għall-aktar informazzjoni ċempel fuq 21-49-57-81 jew ibgħat email fuq info@ame.com.mt. Tista' tfittex aktar dwar saħħa u sigurtà fuq is-sit elettroniku tagħna www.ame.com.mt. Vella Brothers Building Contractors and Developers, all kinds of building construction.
turnkey projects, building alterations, property developers, demolition, pool contractors, concrete laying and finishing, hard landscaping and all types of excavation works. Phone for more information 9949-2421 or 9945-8041. Visit Zone ta' 31 triq kbira San Giuseppe il-Hamrun għal kull tip ta' computers, laptops, tablets, game consoles, networking u dak kollu li għandu x'jaqsam ma' computers. Itlu fis-sit tagħna www.pczonemalta.com sabiex taraw l-offerti li jkollna ta' spiss jew inkella ċempel 212-2-3770. Netkemmu sadwar il-finali tal-kampjonat tal-Lowell Divizjoni, Slim Wanderers kontra Sajrin. Slim Wanderers joħorġu rebbieħa u Bekk ukoll jirbħu il-kampjonat tal-Lowell Divizjoni. Se ninsegwu dan il-kummentarju ovvjament li huwa editjat tal-kollega Stephen Azzopardi li nsarda wkoll kien jikkummenta din il-partita nosserva wkoll x'ġara propju dakinhar. Finali mill-playoffs tal-ewwel divizjoni bejn Slim Wanderers u Sirens. Slim Wanderers bil-kit kollu kemmu abjad fil-waqt li Sirens bil-kit tradizzjonali blu u blu skur. Nibda mill-ewwel nagħtikom il-formazzjoni taż-żewġ timijiet, it-tim ta' Slim Wanderers immexxija mill-coach Paul Karabodda magħhom mejjun minn Joseph Mifsud. Jħolġu b-informazzjoni ta' Brendan De Bono, Neil Camilleri, Dexter O'Brien, Eslam Khalifa, Alexander Ribic, Paul Bugeja, Adam Winfield, Kenneth Bonnici, Mark Camilleri, Christian Mikallev, Delena Jones, Jurgen Mifsud, Alan Galia u Frankie Sherry. Fil-waqti bit-tim ta' Sirens, immexxi mill-coach Keith Borch. Jħolġu b-informazzjoni ta' Roderick Mascena, Jonathan De Bono, Natu Cremona, Patrick Barbara, Sam Bella, Antoine Galia, Ryan Gilborn Kassar, Luca Policino, Lorenz Vella, George Kirkov, Bernard Ciberras, Leonard Zammit, Andy Portelli u Alan Zara. Ifajwa applazzjoni. Jonathan De Bono, kikin għaslima, moti? Lejn Mikallef. Mikallef lejn O'Brien. O'Brien lejn Ribic. Ribic jati lejn O'Brien. O'Brien, Jonathan De Bono. Uskurjaw Swim Wanderers. Fatt ikun Christian Mikallef li jiftaħ l-iskor. Narawx se tkun issa reazzjoni ta' Sirens. Hekk kif issa Slim ma fetħu l-iskor wara nistgħu ngħidu 7 minuti lob. Katmir Ribic prova kassar. Tant hawnhekk sliema permezz ta' Ribic. Lejn O'Brien, Mikallef. Mikallef jagħti tajjeb lejn O'Brien, javvanza s-saħħol jassikkat. Kalifa gol! Miċċina sliema! Eslam Khalifa jiddoppja l-iskor. U jintalab timeout. Jintalab timeout. Tmin Ribic jirnexxilu jaqbżu. Jagħti lejn Kirkov. Jerġa' jirċievi. Hawnhekk jiskorja. Jiskorja Leonard Zammit. U jnaqqas id-distak tal-Sirens. 2-1 l-iskor. Jirġaw jitmu fil-partita Sirens. Hekk kif issa l-istess Leonard Zammit iċedi postu għal Lorenz Vella. Ribic lejn Alan Galia. Jagħti lejn Ribic, ix-xotta Ribic, devjazzjoni, anzi jilqaf fuq żewġ tentattivi, Roderick Mascena l-ewwel wieħed. Alexander Ribic it-tieni wieħed ta' Derena Jones. Attenta hawnhekk il-goalkeeper Roderick Mascena. Intant jipprova l-istess Derena Jones, ballun għoli. Sliema.
Sherry. Aġus. Sirens. Mista Gaglia. Preġaw kunu slima. Safremi sa Verena Aġus. Verena Aġus. Iċotto gol! Gol għal Verena Aġus. Li kabbar il-vantaċ għal slima u jamilom. Tlita bwieħed issa. Meta fadal 4 minuti u 17 sekonda għal tmiem l-ewwel taqsima. Slim Wanderers jerġgħu jmorru fil-vantaġġ 3-1. Fuq Sirens. Rengil Mor Kassar. Inizzel b'sidru għal Angali. Innaħata Andy Fortelli li jagħmilhom issa 3-2. Lejn Dexter O'Brien. O'Brien jiprofa lejn Kalifa, però ikun issa Rodrik Maxxena. Ribic lejn Kalifa. Kalifa lejn Dexter O'Brien. Ikun issa Kalifa. Kunu magħkom għat-tieni taqsima, ibqgħu hemm. Ija. Xittab O'Brien gol! Dexter O'Brien min rebound jamilhom 4-2. Intant hawnhekk Sirens issa permezz ta' Kirkop. U Alexander Ribic javvanza Ribic jagħti lejn Aġus Ribic. Ribic min rebound jitfa' l-ballon fix-xifa. Al-5-2 u jiskorja l-25 gol tiegħu f'dan il-kampjonat Alexander Ribic. Kalifa lejn Aġus però joħroġ tefa hawnhekk Maxxena. Joħroġ saħan sitra minn postu Rodrik Maxxena. Jagħti lejn Antoine Gaglia. U jiskorja Antoine Gaglia. Inaqqas issa d-distak għal Sirens. Antoine Gaglia. Slima 5. Sirens 3. Hekk kif issa fadal 6 minuti u 17 sekonda għal tmiem din il-partita. Maxxena lejn Kassar. Skużawni, Buġejja. Buġejja lejn Kalifa. Maxxena. Joħroġ barra minn postu jissogra l-asta vojta Verena Aġus Kalifa gol! 6-3 tal-Sliema! Eżlan Kalifa! L-istorja it-tielet gol u jagħmilhom is-sieta. Kunu issa slima permezz ta' Bonnici. Ħabbat il-ballu Antoine Gaglia. Kikin għal slima. Naħħa 13 sekonda għal tmiem din għal-partita. Finali tal-playoffs tal-ewwel divizjoni. Slima 7, Sirens 3. Il-partitari slimiżi u anki t-tim ta' slima tistennew pratikament tmiem il-partita. Fejn jiskattaw iċ-ċelebrazzjonijiet ukoll. Wingfield lejn Sherry. 5 sekondi għat tmiem. Sherry. Inqas minn sekonda tmiem.
u tiġi fit-tmiema din il-partita. Slima Wanderers rebbieħa tal-ewwel divizjoni 2015-2016 bi-skor finali ta' 7-3. Fl-opinjoni tiegħi derm il-bidu li din għall-finali kienet ġejja dan l-onur kien ġej għall-tim ta' Slima Wanderers taħseb. Kien dejjem logħba diffiċli għaliex nafu l-istajrin se jiddefendu d-disċiplina ta' ħafna. Ovvjament aħna għandna l-kwalità u fl-aħħar mill-aħħar deret. Jurgen, naħseb jiena li l-ħidma li bdejtu forsi mhux mill-bidu tal-kampjonat imma l-spinta li tajtu minn Jannar issa qegħdin tgawdu l-frott tagħha llum mhux veru. Iva eżatt, f'Jannar issu dan it-tim ġew akwisti ġodda u it-tim minn hemm l-hemm ġifieri din ir-round u l-komplament kien tran tajba ħafna. Ma tlifniex logħba ġifieri kien tajba ħafna. L-aħħar nett li min tiddedika din ir-rebħa. Personalment tiddika l-familja tiegħi tal-paċenzja li jieħdu bija. Illa li x-mix faċli f-kampa ġi biex t-telaq u mix faċli. Jam laħna sakrifiċċja s-kem għamilina. Grazie ħafna. Mija jandissa l-coach ta' Slima Wanderers, Paolo Karabaddamato, Paul. Naħseb jena kollox marta jep li l-għamilna ta' Slima Wanderers, taħseb. Kienet logħba bilanċjata, fit-tieni ħaf konna superjuri kif jidher r-riżultat. Nirringrazzja il-players kollha. U speċjalment dawk li jisem ħafna x'issemmi li ħadmu ħafna ħafna ma wara l-kwinti biex illum ġibna da suċċess. X'inhu l-futur ta' tim ta' Slima Wanderers fil-kampjonat tal-futsal għall-istaġun li jmiss? Illum nieħdu pjaċir dak. Aħna konna jekk ngħidilkom l-istorja tagħna, aħna għadna tim dis-sena minn barbecue, konna sitta, kien hemm mbagħad nies għandhuna ħafna kif ser kifett minn wara l-kwinti u nieħdu pjaċir b'dan l-unur. Mussan il-lek sen għamlu s-sena diħla, ngawdu l-lejla, un-bat. L-min t-dedika dan l-onur, Paul? Jifet l-ek jem ħafna nisil minn n-semmi, ma nishtiċ nibdan n-semmi għax ninsal xaħat u juhu għalik. Futsal! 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 Nitkemmu s-sadwar il-futsal internazzjonali u nibdew l-ewwel bil-Finlandja bil-kapten ta' tim ta' Ilves FS Juha Pekka Torvinen li skurja gow mill-isbaħ edin naroħ propju bħalissa fil-National Futsal League Finals fil-Finlandja gow verament sabiħ. Nitkemmu wkoll dwar il-goalkeeper Alice Evans illi tilab ma' Wales, din il-goalkeeper fil-fatt nistgħu ngħidu illi għalbidu kienet tilab il-futbol rappreżentat il-pajjiża għal diversi snin mat-tim nazzjonali ta' Wales, però iddeċidiet f'daw l-aħħar ġimgħat illi taqleb għal futsal u kemm ilha f'dan l-isport tantu tant qed tieħu pjaċir, tantu tant qed turi enerġija u fil-fatt fil-Facebook page tagħha i Ippostjatek, this photo sums up how I feel about futsal. The pure passion, excitement and joy I get every game. I have too much love for this beautiful sport. It-team nazzjonali skoċċiż tista' tgħid li lab l-ewwel partita internazzjonali tiegħu tal-futsal meta għeleb il-ġibilta bl-iskor ta' 4-3. Scotland kienu tleta bxejn minn taħt, però mbagħad kellna rimonta ta' l-istess Skozja li skurjaw tliet darbiet sa ansitra sabu il-gowl tar-rebħa. Sean Mutchin skurja żewġ gowls, tant li Mollison irnexxielu jnaqqas u mbagħad iġib l-iskor indaqs 3-3, ġibilta kellhom plejer li ġi imkeċċi, kellhom penalti wkoll salvat u Craig McLeish skurja gowl tar-rebħa għat-tim ta' Skozja il-bekk rebħu l-ewwel partita internazzjonali uffiċjali tagħhom. Tkellimna dwar il-gowls, araw dan il-gowl li ġie skurjat fil-Vjetnam, eżattament minn Fan Hung Te Jan fil-Vjetnam floba illi intlabet ukoll hemmhekk araw x'gowl skurjaw.
il-pajjiż tal-Qatar ser ikunu qegħdin jospitaw il-Futsal Intercontinental Cup. Il-Qatar Football Association u l-Spanish Futsal League fil-fatt għadhom kemm ħabbru li propju l-Qatar se jkun qegħdin jospitaw din dan l-avveniment bejn 24 ta' Ġunju u 29 ta' Ġunju 2016. L-avveniment ser isir fil-Ali bin Hamad al-Ħatija Arena propju u għalhekk hija xi ħaġa li qegħdin jippreparaw ħafna liha l-Qatar propju dan l-avveniment. Nitkemmu dwar il-finali għat-tiret u raba' post illi ntlabet fil-UEFA Futsal Cup bej Pescara u Benfica. Benfica illi rebħu b'aggregate ta' 4-2 wara li l-iskor fl-ewwel leg kien dak ta' 2-2. Tnej b'xejfa fur Benfica illi bekk ukoll rebħu din it-tazza. Pescara illi fil-bidu ta' dan l-istaġun labu wkoll kontra Luxol fil-UEFA Futsal Cup. Pescara illi bekk spiċċaw fir-raba' post ta' din il-kompetizzjoni. Minnaħa l-oħra fil-finali tal-istess kompetizzjoni kenna il-rebħa ta' Gazprom Jugra illi jelbu l-Ispanjoli ta' Movistar Inter bl-iskor ta' 4-3 loba sabiħ anki kif jindika l-iskor biex bekk Gazprom Jugra huma il-Champions ġodda tal-UEFA Futsal Cup kompetizzjoni li saret ferm popolari mal-pajjiżi illi fil-fatt ikunu qegħdin jipproponu timijiet champion tal-pajjiż nifirħu mela l-tim propju ta' Gazprom. U fl-aħħar net il-Marok rebħu l-African Futsal Cup of Nations fil-fatt Eġittu u Marok spiċċaw fil-finali u biex imbagħad Mozambik rebħu l-Zambia u spiċċaw fit-tielet post f'din il-kompetizzjoni fil-gowls ukoll qegħdin naraw minn din il-partita il-Marok illi bekk ukoll iċċelebraw il-finali tal-African Futsal Cup of Nations. Futsal. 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 Wara il-parentesi tal-futsal internazzjonali bil-mod il-mod etners u fit-tmiem ta' dan il-programm li sem ta' FMA Roundup programm uħor kif qegħdin taraw mimli da' zbajda. Grazzi daw koll li b'ħassoltu jikkontribwixxu għal dan il-programm fost oħrajn il-Joe Borch għatina il-ritratti lil-Ġonathan Farrugia għatina l-filmat il-Stephen Azzopardi li editja wkoll diversi partijiet ta' dan il-programm u barra kollox ukoll l-sponsor sewlenni li huma Vela Brothers, AME, PC Zone kif ukoll Merindex li nirringrazzjahom tal-ukoll jisponsorjaw gentlemen dan il-programm. Passortu nagħlqu dan il-programm propju biex li nagħtu l-awgurji tagħna hekk kif fil-jiem li għaddew għall-użminhom il-coach ta' Sajrin Skateboard kif ukoll il-referi tal-futsal il-referi internazzjonali Franco Cacchia b'aktar birthdays li jkunu ġejjin fil-fatt għall-qżminu propju il-bieraħ Josef Balzan il-player coach ta' Marsa Scala ħebi birthday li Alex Vezdan Vukovic il-player tal-Uxol jalaq zminu 27 sena. Biex unbat, għanna l-goalkeeper ta' Sajrins Alejandro Garcia Malero 27 sena propju fit-2 ta' Mejju il-liġej. L-ex-player ta' Balzan Giancarlo Sammut jalaq zminu fit-7 ta' Mejju. Il-player tal-Li Athletic Andre Enrique fl-10 ta' Mejju jalaq zminu. U fl-ħar iżda mux linqas Timothy Ginger, il-player ta' Swiqi, jilgħa żminu fit 13 ta' Mejju il-ġej. Mela wasalna fit-tmiem ta' edizzjoni ta' programm FMA Roundup, grazzi dawkollha illi segwew dan il-programm appuntament issa għal 15 oħra sa dak iż-żmien nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Futsal. FMA Roundup. FMA Roundup ixtieq jirringrazzja lil AME, Vella Brothers, Marindex u PC Zone.